Suġġett vitali fis-soċjetà tal-lum huwa dak dwar l-attitudnijiet taż-żgħażagħ lejn id-dinja tax-xogħol. F'dinja karatterizzata minn avvanzi teknoloġiċi bla preċedent, bidliet ekonomiċi u bidliet fil-qasam soċjali, il-mod ta' kif iż-żgħażagħ jipperċepixxu l-ħajja u jimpenjaw ruħhom fuq il-post tax-xogħol qed jgħaddi wkoll minn trasformazzjoni profonda. Imma x'inhu huma l-motivazzjonijiet, l-aspirazzjonijiet u l-isfidi tal-ġenerazzjoni żagħżugħa e kif dawn jinnavigaw fil-kumplessitajiet tal-post tax-xogħol modern. X'inhu huma l-għażliet tal-karriera taż-żgħażagħ tal-lum? X'bilanċ qed jinstab bejn ix-xogħol u l-ħajja privata? Ambizzjonijiet intraprenditorjali u l-impatt tal-edukazzjoni fuq il-vjaġġi professjonali tagħhom. Diskussjoni serja għandha titfa' dawl fuq id-dinamika unika f'relazzjoni bejn iż-żgħażagħ tal-lum u d-dinja tax-xogħol. Nsemmilkom u nilqakom għal-edizzjoni oħra tal-programm mejja llum ħankunu qed niddiskutu suġġett tal-qalb ħafna l-mentalità taż-żgħażagħ u x-xogħol. Sabiex niddiskutu aħjar għandi żewġ mistiedna miegħi nilqa' miegħi infatti lil Michela Vassallo, segretarja ġenerali mill-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ, insellimlek, insellem ukoll lilek Sur Joseph Farrugia, direttur tal-MEA. Ħanibda mill-ewwel nitkellem miegħek, forsi tista' tispjegalna aħjar dwar l-aspirazzjoni taż-żgħażagħ tal-lum anke fejn tidħol id-dinja tax-xogħol. Iż-żgħażagħ tal-lum għandhom diversi aspirazzjonijiet meta tiġi għax-xogħol u l-karrieri tagħhom. Fil-fatt hawn ħafna żgħażagħ li bħalissa jippruvaw isibu xogħol li jillinaw mal-valuri tagħhom. Iż-żgħażagħ ukoll mhux biss ifittxu xogħol li jkollhom stabilità finanzjarju, iżda wkoll qed ifittxu dak li aħna ngħidulu l-work-life balance fejn huma ħajkollhom il-bilanċ. Fil-ħajja personali tagħhom ma kif ukoll dak tax-xogħol ħalli jekk huma jkollhom xi interessi jew interessi personali jkunu jistgħu jagħmluhom u fil-fatt għalhekk xi drabi nsibu naqra żgħażagħ li forsi jgergru naqra meta niġu għal working hours, eżempju l-ħinijiet twal mit-8 sal-5. Però mbagħad jargumentaw jekk ovvjament huma li avolja dawk il-long hours. Iż-żgħażagħ xorta jistgħu eżempju jagħmluhom dawn l-hours bil-passi tagħhom permezz it-teleworking pereżempju. U fil-fatt ukoll iż-żgħażagħ bħalissa jkollhom ħafna sfidi meta tiġu fuq is-suq tax-xogħol bil-kompetizzjoni kbira li hawn u anke minħabba l-interċezza li hawnhekk tal-ekonomija. Fil-fatt issa saret neċessità li iż-żgħażagħ ta' 16-il sena joħorġu jaħdmu. U din hija minħabba l-inflation kbira li hawnhekk. Però iż-żgħażagħ xorta waħda qegħdin juru li għandhom approċċ dinamiku u anke adattabbli meta tiġi għax-xogħol. Naħseb spjegazzjoni tajba ħafna anki li forsi naraw iktar l-aspirazzjoni qed nitkellmu fuq l-aspirazzjoni taż-żgħażagħ. Allura min iħaddem kif jista' waqt li jkun qed jimpjega b'xi mod jirnexxielu jolqot u anki jara li qed ikun viċin ta' dawn l-aspirazzjonijiet? Min iħaddem fl-aħħar mill-aħħar tkollu mentalità żgħażugħa wkoll. Irrispettivament mill-età tiegħu jekk għandek employer wieħed mhux organizzazzjoni kbira li qiegħda timpjega. U fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ dejjem jibqgħu sors ta' innovazzjoni fl-organizzazzjoni. Allura jista' jkollok xi ħadd għadu żgħir forsi għadu qed jibda l-karriera tiegħu tax-xogħol u minkejja nuqqas ta' esperjenza, però jista' jkollu mbagħad perspettiva differenti wkoll. Allura kapaċi joħroġ jew toħroġ bidejat ġodda li jistgħu jkunu ta' valur kbir għall-organizzazzjoni. Għalhekk tajjeb f'ħafna kumpaniji li kollhom taħlita ta' etajiet. Għax inti jista' jkollok taħlita ta' esperjenza meta għandek ħaddiema jew impjegati li huma iktar anzjani, però mbagħad għandek dal input taż-żgħar illi huwa importanti ħafna u għandek ukoll element ta' kontinuità illi jista' jkollok minn ħireġ għax wasal l-età tar-ritirar, però mbagħad għandek
عندك نيس أخرين اللي دهلين pero عندك الكونتينويتا عشان عندك العرفين اللي كلهم لحد مكتر أنسياني يعدوه للزار الزار يتعلمو ويترسفورماو داك اللي يتعلمو لورا ċertu idea ġodda jiġu minn hemmhekk, issa din osservawha wkoll anki fil-mod kif jaħdmu jew jixtiequ jaħdmu ħafna żgħażagħ, fis-sens illi veru hemm jitolbu aktar affarijiet u kundizzjonijiet kultant illi ikunu skont il-kundizzjoni tagħhom. Allura ċertu flessibilità llum fuq il-postijiet tax-xogħol qiegħda tiġi valorizzata iktar milli kienet qabel. M'għandniex nippretendu illi jkun hemm sistema illi bil-fors tot uniformament għal kull min jaħdem, imma ħafna drabi qed ikun hemm talbiet għal dit tip ta' flessibilità. Jistgħu jkunu nuqqas sigħat ta' xogħol. L-organizzazzjoni ta' sigħat kif ikunu, issa hemm xogħlijiet illi hu iktar faċli li tagħmel dat tip ta' arranġamenti. Oħrajn illi mhux tant bil-fors tkun hemmhekk. Illi per eżempju, jekk nieħu teleworking għandek xogħlijiet illi ma tistax tagħmilhom teleworking. Jekk inti waiter f'restorant m'hemmx lok għal teleworking, imma forsi mbagħad jista' jkun hemm arranġamenti oħrajn. Kellimna forsi fuq is-sija twal u għatli anki iktar kmin li forsi ġil iż-żgħażagħ igergru fuq ċertu affarijiet. Kif titlu intom bħala Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ fejn pereżempju tidħol l-attitudni taż-żgħażagħ lejn ix-xogħol? Aħna bħala Kunsill nirrikonoxxu l-irwol ċentrali li għandha l-edukazzjoni meta tiġi għall aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ, speċjalment fix-xogħol u fl-impjieg. Ovvjament l-edukazzjoni hija pjattaforma li traw hemm ċertu critical thinking thoughts, kif ukoll tqajjem ċertu responsabilità fiż-żgħażagħ meta jiġu biex jikkontribwixxu lejn is-soċjetà. U bekk aħna nemmnu ħafna li il-settur tal-edukazzjoni kemm dik l-edukazzjoni li hija inklusiva u komprensiva hija essenzjali sabiex timbutta liż-żgħażagħ biex joħorġu fis-suq tax-xogħol, tagħtihom ċertu seta' wkoll sabiex huma jieħu l-aspirazzjonijiet tagħhom ħalli huma jkunu jistgħu jikkontribwixxu b'mod pożittiv kemm fuq il-post tax-xogħol imma anke fuq is-soċjetà kollha kemm hi. Issa min iħaddem għaliex qed nimmaġina li hemm l-isfidi wkoll. L-isfidi li jaffaċċja minn qed iħaddem iż-żgħażagħ pereżempju, forsi tista' tgħidli iktar fuq Exor Farrugia. Naħseb waħda minnhom hija nuqqas esperjenza. Imma ma tistax twaħħal fiż-żgħażagħ li ma jkollhomx naqas esperjenza. U jekk ma tibdiex minn x'se titgħallem? Għalhekk minn x'imkien titibda. U forsi kultant ikun hemm min jippretendi żejjed li anke jekk xi ħadd ħireġ mill-università. Illum wieħed jista' jgħid ħafna minnhom ikollhom esperjenza ta' xi xogħol għaliex ħafna studenti waqt li qed jistudjaw jagħmlu xi xogħol ukoll. Jista' jkun xogħol relatat ma dak li qegħdin jistudjaw jew inkella xogħol li huwa kompletament differenti. U dan huwa tajjeb ukoll. Tajjeb ukoll għaliex jiżviluppaw ċertu ħiliet. Ara pereżempju esperjenza fil-volontarjat. Dik hija ħaġa li anke fuq CV jew f'intervju min qed joffri x-xogħol qed hija valur għoli. Għax turi li dak li jkun mhux biss preparat biex jaħseb fuq ċertu linja partikolari imma kapaċi jiftaħ il-ħsieb tiegħu. U dan is-sens ta' moħħ miftuħ jekk ma jiġix miż-żgħażagħ minn tridu jiġi. Allura huwa aspett importanti ħafna. Issa kif qed ngħid, għandek jista' jkollok in-nuqqas ta' esperjenza. Jista' jkollok ukoll nuqqas ta' maturità mhux esperjenza fix-xogħol biss. U mhux bħal kbar ukoll, mhux kulħadd ikollu l-istess livell ta' maturità. Jiġi anke minħabba l-background tal-familja, jekk xi ħadd ikun infisset ħafna, pereżempju, ma tantx ikun propens li jieħu ċertu responsabiltajiet, mentri jkollok oħrajn li huma aktar avventurużi wkoll. Issa allura kif jiġu indirizzati daw l-isfidi mbagħad minn naħa tal-kumpanniji minn qed iħaddem? Mit-tip ta' taħriġ li jsir, it-tip ta' induction, mit-tip ta' ambjent illi toffri l-organizzazzjoni. Allura inti jekk taf li xi ħadd għadu ġrid, mhux ħadd titfgħu jhom f'baħar font mal-ewwel, jista' jkollok ċertu training u ċertu mentoring ukoll.
f'ċertu occupations iktar minn oħrajn. Allura fejn għandek ċertu linji illi jiddependu ħafna mill-esperjenza mhux biss minn dak li tkun tgħallimt. Allura bil-fors li jrid ikun hemm flok tibda topera mal-ewwel illi inti jkollok ċertu induction li tgħid tisma' ħankun naf eżattament ix-xogħol fin hu. Għax b'hekk imbagħad inkun kapaċi nieħu deċiżjonijiet iktar tajbin. Aħna se nkunu qed inkomplu dal-waqt imma l-ewwel xtaqt illi nisimgħu anke l-kummenti li ħa Edward ma' Jason Zammit minn Aġenzija Żgħażagħ qiegħ nisimgħu. Jason Zammit mill-Aġenzija Żgħażagħ. X'inhu r-rwol tal-Aġenzija Żgħażagħ, speċjalment f'dak li għandu l-qasam tax-xogħol? Ara, ħanibda minn pażżejr qabel. Ħafna drabi riċerkaturi meta jitkellmu fuq iż-żgħażija jispjegawha bħala dik il-perjodu fil-ħajja. Fej għandek sensiela wara xurxin ta' tranzizzjonijiet. Ġifieri pereżempju tranzizzjoni mill-iskola primarja għal dik sekondarja u qed tibda ż-żgħażija hemmhekk, tranzizzjoni li mid-dar ta' fejn trabbejt tmur tgħix waħdek, dik hija tranzizzjoni oħra. Tranzizzjoni importanti ħafna hija minn dik tal-iskola, mid-dinja tal-iskola, d-dinja tax-xogħol. U Aġenzija Żgħażagħ bħala l-Aġenzija Nazzjonali li tikkoordina l-politika nazzjonali taż-żgħażagħ hemmhekk li tidħol hija li toħloq opportunitajiet fejn iż-żgħażagħ jakkwistaw il-ħiliet biex dawk it-tranzizzjonijiet, jiġifieri anke tranzizzjoni mid-dinja tal-iskola għad-dinja tax-xogħol tkun waħda faċli, iktar faċli, jiġifieri opportunitajiet li jiffaċilitaw din it-tranzizzjoni. Opportunitajiet li iż-żgħażagħ jakkwistaw dawk il-ħiliet li jiffaċilitaw dik it-tranzizzjoni. U meta nitkellmu fuq ħiliet, x'inhu huma dawk? Mela, dawk huma l-ħiliet, dawk li forsi qabel ħafna nies kien jafuhom bħala soft skills. Min ħaddem kien jitkellem ħafna u dejjem jgħid li daw l-ħiliet huma dawk li kultant jagħtu weġġ lill-persuna fuq ieħor fid-dinja tax-xogħol. U l-Aġenzija dak li tagħmel toħloq daw l-opportunitajiet permezz ta' programmi f'edukazzjoni non formali. Daw il-ħiliet tista' toħodhom kemm mill-edukazzjoni formali fl-iskola, ġifieri tista' tieħu minn dawk il-ħiliet. Kemm fl-università ta' Triq biex ngħidulek, ġifieri edukazzjoni informali, però naħsbu minn studja ż-żgħażija nemmnu li l-aħjar mod huwa b'edukazzjoni non formali li fihom għandek programmi li tagħmel Aġenzija Żgħażagħ fejn tieħu ħiliet bħal kif tikkomunika aħjar, kif tippreżenta aħjar, kif taħdem f'tim, kif tkun awtonomu, ġifieri kollha ħiliet li fid-dinja tax-xogħol tużhom il-ħin kollu fil-verità. Dawk huma bażikament minn forsi jrid iktar informazzjoni fuq dat-tip ta' programmi kemm jidħol fuq is-sit ta' Aġenzija Żgħażagħ u.gov.mt jifittex life skills, daw huma ħiliet li aħna ngħidulhom life skills għax huma ħiliet li ħad tużhom matul ħajtek kollha fil-verità imma l-iktar fil-dinja tax-xogħol. U hemmhekk tara xi programmi hemm u wieħed jista' jinkiteb u jagħmel dan tat-tip ta' taħriġ. Lura fl-istudio sal aktar diskussjoni dwar il-mentalità taż-żgħażagħ u x-xogħol u sadat tant anke waqt li konna qed nisimgħu il-kummenti għadu kif ingħaqad magħna Mattias Azzoppardi mill-KSU l-uffiċjal tal-politika soċjali u x'hekk nilqak magħna grazzi anke tal-iltqajt il-qajt l-istidina tagħna. Ħanibda mill-ewwel bil-instaqsik għaliex student kultant ifittex li jaħdem ukoll. U allura hemm impatt anke forsi fuq is-saħħa mentali għax dak li jkun ikun għaddej minn ħafna xi tgħidli dwar hekk. Mela. L-ewwel nett għandi nibda bekk, is-saħħa mentali taż-żgħażagħ tal-istudenti hija li hija ħaġa li għandha tkun at the core of all our thoughts. Jiġifieri kull meta nieħdu deċiżjoni hija l-ewwel ħaġa li rridu nikkonsidraw u rridu nżommuha magħna tul dik il-konsiderazzjoni. Naħseb l-iktar mod li nista' nispjegalek għalhekk hija importanti hija biex nispjegalkom ftit il-ġurnata tiegħi kif inhi bħala student u bħala xatt li jaħdem. Mejja niffokaw biss bħala student. Jina qum fil-ħodu, ġili qabbelhom minn missieri, ninħasel malar, nippakkja kollox u nitlaq. Insuq jien, insuq lejn l-università, neħel fit-traffic, imur l-università sakemm nipparkja nasal bl-eżatt tal-ewwel lecture, għarqan xraba, ġifieri, u ġurnata tqattaħħa l-università. Jiġifieri jekk anke inti xi għad il-lectures, m'hemmx biżejjed ħin biex inti tgħid tisma'. Ħammur lura d-dar, ħammur nieħu għall-ikla m'huma missieri. Diffiċli ħafna, għax jekk inti għandek sija bejn lekċe m'hemmx biżejjed ħin.
Rħafna drabi tuħu kollox miegħek, tippakja kollox miegħek u tispiċċeti koll l-università. Għax inkella tistressi iktar ruħek kważi għax tibda tipprova taħġel taf li mhux ħatlaħħaq. U lectures idhom xi kultant jiġifieri anke nispiċċaw lectures fit-tminja. Jiġifieri sakemm nasal lura d-dar, kolli training ukoll pereżempju, ma jkunux l-10 11. Xi kultant bċajta meta nasal lura d-dar missier jgħiduli jara Mattias, l-inta dektejx hawnhekk ġod id-dar jgħiduli. Dik il-ħajja. Dik hija l-ħajja tal-istudent. U l-iktar ħaġa dwar li għandha impatt hija l-fatt li m'hemmx dak l-element li inti taf li kull ġimgħa tkun l-istess. Ġifieri inti l-lectures jinbidlu, fejn għandek dik il-lecture fid-disa ta' filgħodu fejn dik il-lecture jinbidlet ta' 8, l-aħħar lecture li kellna qalilna isma' jaf għandha ħalkom fil-weekend, x'hemm dak l-element. Issa meta inti taqgħod dak kollu mal-impjieg, aħna qed inħarsu fejn is-sitwazzjoni inbidlet kompletament. M'għadekx tmur l-università u tkissija tiqbal l-università tagħmel xogħol. Tkissija trid tuża biex mhix bil-università tmur ix-xogħol, taħdem u b'xi mod terġa' tispiċċa l-università l-lecture li jmiss. Mela f'daqqa waħda ħajja li tiġa hija ġennata komplejna nżidula. Komplejna nżidula iktar affarijiet iktar u twassalni biex nistaqsi ċertu mistoqsijiet. Ġi l-ewwel waħda x'inhu l-impatt tal-ewwel nett. Il-fatt li min jimpjega jippretendi li student jaħdem bil-fors minn ġewwa l-uffiċċju. Ngħid jien meta kellna l-pandemija ma tgħallimniex li hemm modi oħra kif l-istudenti jistgħu jitgħallmu, jaħdmu skużani, dan jista' jkun mhix biss mill-uffiċċju ma wkoll virtwalment. Jiġifieri llum il-ġurnata għandek teknoloġija għandna l-mezzi biex student jaħdem virtwalment. U daw koll affarijiet li għandhom impatt. Fuq is-saħħa mentali taż-żgħażagħ daw kollha u xi ħaġa oħra nixtieq insemmi li hija forsi sejjer fuq argument naqa' lin. Għadna kif rajna li żdiedet issa l-ammont ta' sejjer l-istudent jista' jaħdem u iżhom l-istipendju. Issa żdiedet għal 30 sija fil-ġimgħa. Issa b'in aspett wieħed tista' tgħid illu di vera tajba li hija x'issa jien nista' naħdem iktar iżhom l-istipendju. Imma l-aspett ieħor. Li jiena bħala student bħala żagħżugħ jinkwetani huwa x'inhu l-periklu li min jimpjega jħares li għadi u jgħid isma' din għalija tfisser li f'daqqa waħda jien nippretendi iżjed bil-istudenti m'għadniex nippretendi l-student jaħdem 20 sija fil-ġemassa, nippretendi dak l-istess student jaħdem 30 sija għax il-gvern qallu li inti dak l-ammont ta' sija tista' taħdem issa. Jiġri daw affarijiet li avolja għal xi ħadd minn barra. Hija konsiderazzjoni żgħira di xi ħaġa li jiena u l-kollegi tiegħi bħala żgħażagħ bħala studenti dejjem naħsbu fuqhom. U s-saħħa mentali importanti u għalhekk bħala KSU reċentament għadna kif we've signed a memorandum of understanding ma kellimni. Through it, university students will receive free therapy sessions. Jiġifieri qegħdin nirrikonixxu l-importanza u qegħdin naħdmu fuqha. Jena naqbel ma li jattajt fuq is-saħħa mentali, anki l-ħajja t-taħaddi minn ġenerali hija jekk imma ovvjament illum qed nitkellmu fuq iż-żgħażagħ u x-xogħol u allura bixxira. Forsi qed jipprova Mattias isu anki sejjaħ għall-bilanċ, iktar bilanċ, in-negozji kif jistgħu jassiguraw dat tip ta' bilanċ allura. Ara, rigward is-sija tax-xogħol, veru li żdiedu sija tax-xogħol u l-intitolament għall-istipendji, però fl-aħħar mill-aħħar l-għażla hija f'idej l-istudent. U hemm studenti li ma jaħdmux. Kien student full-time u l-ħin tiegħi ħajkun iffokat fuq l-istudju biss. Oħrajn li jgħidu li kiena nixtieq li waqt li qed nistudja qed naħdem xi ħaġa, kemm minħabba flus u kemm kif ukoll minħabba esperjenza ta' xogħol. L-importanti hu li l-għażla tkun f'idej il-persuna mhux tiġi imposta fuq. Sa dwar element ta' stress, il-ħajja fisa. Hija proċess ta' stress. Issa stress żejjed jista' joħloq problemi mentali, veru. Imma pereżempju l-eżamijiet huma stress. Jiena niftakar meta kont l-università, meta kienu joqorbu l-eżamijiet, kien ikun hemm min jieħu l-kura medika għaliex kien ikun stress jgħid ħafna u ġieli jkunu studenti tajbin immens li m'għandhomx għax x'inkwitaw. U xorta jkollhom dak l-istress, u għad kollok oħrajn illi l-eżamijiet joħduhom kif jiġu. U ġieli jmorru aħjar minħabba fek. Allura din hi parti mill-edukazzjoni
mhux tal-kotba, ma l-edukazzjoni tal-ħajja ukoll. Issa il-ħajja tinbidel qiegħda, is-soċjetà qiegħda tinbidel, iż-żgħażagħ jibdluha, is-soċjetà, mhux kull tibdil jiġi minħabba żgħażagħ, anzi hemm affarijiet li qegħdin jikkonċernaw ħafna liż-żgħażagħ. Għaliex dak li qed jaraw jiġri madwarhom mhuwiex b'xi inizjattiva tagħhom u raqqas bl-appoġġ tagħhom, pereżempju jinna sfidi ambjentali. Inti semmejt li t-traffiku, li tinqabad fit-traffiku, kull min isuq jinqabad bit-traffiku, issa x-soluzzjonijiet hemm. Qed tkun hemm soluzzjonijiet innovattivi. Inti semmejt il-teleworking. Waqt il-COVID ħafna nies ħadmu mid-dar. Nistgħu nkomplu sejrin hekk nistgħu inżiduh il-teleworking jista' jkollok ċertu xogħlijiet illi jeħe. Basta jkun hemm il-fiduċja bejn min iħaddem u min jaħdem. Li minħaddem il-kullu rasu mistriħa li jekk jiena għandi xi ħadd li mhux qiegħed jirrapporta x-xogħol, imma fil-verità qiegħed jaħdem u qiegħed ikun produttiv. U ħafna drabi jekk jiġri. Issa hemm għalfejn tinqala mill-università tmur wara desk u terġa' tmur lura l-università għal lecture ta' wara nofsinhar, jew hemm il-possibilità li llum tista' anke tagħmel teleworking mill-università stess, tiftaħ il-laptop u tibda taħdem. Dawma tibta arranġamenti illi rridu jiftemu fuqhom il-kumpanija li qed toffri x-xogħol u l-istudent. U l-istudent ikun avvantaġġ tiegħu jekk ifittex openings fej dan it-tip ta' xogħol ikun possibbli. Għax hekk inaqqas anki l-istress fuq in-nifsu flok joqgħod jiġri l-emmulaw. Imma fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ irridu jkunu huma illi jkunu dak li ngħidulu catalyst of change illi jġibu il-bidla u s-soċjetà minn dan l-aspett iddependi fuqhom. Naqblu. Mhux jiġġeneraw, mhux jgħidu l-istess ideat ta' qabilhom imma jisfidaw. Naħseb waħda minn l-affarijiet żbieħ ta' żgħażija hija li inti kapaċi tisfida, jekk il-moda qabel kienet hekk, illum il-moda hija differenti u tittaċċetta. U hemm ħafna x'niddiskutu u xtaqt nitkellem fuq ħafna affarijiet bħal pereżempju jekk hemm x'ċirkustanzi fejn żgħażagħ qed jintalbu li jaħdmu mingħajr ħlas, imma d-diskussjoni hija twila, inti semmejt li jridu jkunu żgħażagħ u naħseb li anke b'żgħażagħ bħal Mattias nistgħu diġà nkunu qed inħarsu lejn dik id-direzzjoni. Hawnhekk il-ħin ħarab bina forsi dan huwa anke sinjal li nistgħu nerġgħu niddiskutu darba oħra. Jiena nirringrazzja ħafna lilkom tal-ħin tagħkom anke lilkom li segwejtuna minn ġewwa djarkom. Appuntament flimkien bħal-lum ġimgħa għal aktar minn 100 fuq TVM News Plus.